Żwieġ bejn mara Maltija u raġel barrani kien iddikjarat null wara li l-qorti konkludiet li sara l-konvenjenza. Il-mara stess ammettiet li jiżżewġet il-barrani għax qalula li kienet se titħallas li ma' flus is-somma ta' 2000 lira Maltin kienet se tużom għal vizzju tagħha ta' droga. Il-mara ammettiet ukoll li dak iż-żmien kienet infixkla wara li ma keċċita mid-dar. Qalet li kienet iltaqat ma' persuna li ħajrita biex tiżżewweġ lil barrani li lanqas biss kienet tafu biex hu jikseb iċ-ċittadinanza Maltija u tingħata 2000 lira Maltin. Madankollu meta żżewġitu 14-il sena ilu ingħatat biss 200 lira Maltin. Il-qorti konkludiet li ż-żwieġ kien wieħed ta' konvenjenza u għalhekk iddikjaratu null. 20 sena wara inċident traġiku li fih żewġ taħwa Maltin kienu tilfu ħajjithom meta għerqu abbordajsa fi xmara fil-Brażil, kumpanija tal-assigurazzjoni ġiet ikkundannata tħallas aktar minn €250,000 dovuti bħala mmaxxijiet. Traċedja kienet seħet f'Novembru tal-1992 meta ċ-Chairman tal-Borża ta' Malta Alfred Camilleri waqt li kien fuq xogħol uffiċjali mar iżur lil ħuħ Peter fil-Brażil. Wara diversi kawżi l-qorti kkundannat lill kumpanija Citadel Insurance plc tħallas is-somma ta' €269 miljun li jirrappreżentaw imax ta' 8% fuq is-somma ta' 100,000 lira Maltin li l-istess kumpanija kienet taf f'danni għal-mewt ta' Alfred Camilleri.